It-tnejn filgħodu l-baħar fiċ-Ċirkewwa reġa' kien wieħed imqalleb u b'saħħtu. Ix-xena fin-naħa tal-post magħruf bħala South Quay kienet waħda tipika tal-ħarifa, brieħ xi ftit kiesaħ u mewġ beda jobrom sew mal-moll. Iżda s-sitwazzjoni kienet aktar kalma minn dik ta' matul il-lejl. Lejl impenjati ferm mal-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li f'operazzjoni delikata pruvaw isalvaw karozzi pparkjati f'dil parti milli jitkaxkru mill-baħar qawwi. L-operazzjoni bdiet għal-ħabta tad-9 ta' filgħaxija u baqgħet għaddejja sa 3 ta' filgħodu. Il-ħaddiema ġibdu 9 vetturi f'post fejn ma setax ilħaqhom aktar il-mewġ. Kien hemm instaqsa li tal-Protezzjoni Ċivili ma niżlux mal-ewwel xi ħaġa li wieġeb għaliha il-kap tal-operazzjoni Peter Paul Colejro. L-iktar ħaġa importanti li kellna f'moħħna kienet is-sigurtà tagħna. Minħabba l-fatt li peress li ma kienx hemm persuni u kienu karozzi biss, ridna noqogħdu attenti li ma jweġġa ħadd. Allura li bdejna nagħmlu bdejna jersqu 2-2 jew 1-1 kemm nigganċjaw il-karozza fl-istess ħin l-operatur ikun marbut u mbagħad niġbdu l-karozza bil-winch tal-vettura. Filwaqt li nħallu l-vettura f'post sigur biex ma tistax tinġibed istess mill-mewġ flimkien mal-karozza li nkunu qegħdin niġbdu. Tkellimna ma' Elvio Briffa li flimkien ma' membri oħra wkoll kien fuq il-post. Bħala ħsarat kien hemm ħsarat estensivi kważi fuq kull vetturi bħala ħġieġ mifquqajn, vetturi bla bumpers, karozzi mafġin, ġifieri. Daw kienu daqs li kieku ħabtu ma' xulxin. Il-mewġ il-ħin kollu beda jollihom, sabbathom mal-ħitan ma' xulxin. Literalment kien hemm 3 vetturi li kienu waħda tmiss mal-oħra kważi waħda fuq l-oħra. L-akbar biża tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili kienet li jkun hemm min jipprova jmur isalva l-vettura tiegħu huwa stess. Minn 9 karozzi ma tellawx biss waħda għax biex ċaqalquha hemm bżonn ta' krejn. Kif wasalna fuq il-post l ħaġa li ma tara inti il-mol kien hemm ħinijiet li ma kienx jeżisti. Għax il-mewġ beda tiela u inti kull ma qed tara il-vetturi fil-bot u jiċċaqalqu min-naħa l-oħra. Ġifieri għal dak il-ħin l-esperjenza kienet tinġibet lura ma tafx tassib quddiem wiċċek. Ġejna majta dak il-ħin qisu il-mewġ u l-Maltem beda jonqos ftit allura kellna ċans li aħna nistgħu nibdew noperaw u nibdew nġibu l-karozzi iktar viċin ta' fejn kien sejf biex l-owners tagħhom ikunu jistgħu joħduhom.